Tal-proprjetà kienu hawn ħafna biża sa ftit żmien ilu, kulħadd jibża jinvesti. Illum inbidlet, illum hemm ħafna entużjażmu, koppji żgħar għadhom jibdew jixtru dar bejniethom, jibdew il-familja u mill-flus tal-bolla li jkunu frankaw jew jinvestuhom fid-dar. Issa qed inħarsu lill-futur tagħna b'ottimiżmu kbir. Bil-miżura ġdida fejn ħajkunu qegħdin jitraħsu l-kontijiet tad-dawl il-mal ħadd tkun xi ħaġa aktar pożittiva fejn aħna nkunu nistgħu ninvestu aktar u forsi wkoll nkunu nistgħu nħaddmu aktar ħaddiema jaħdmu magħna għax il-biżniss imur iktar għall-aħjar. Is-sena li għaddiet nistgħu ngħidu li kienet waħda rekord fl-istorja tagħna bħala bejħ u bħala profitti. Għamilna d-doppju tista' tgħid ta' snin ta' qabel. Ir-riżultati li ksibna fis-sena li għaddiet jimlina bil-kuraġġ biex inkomplu ninvestu. Il-kumpanija investit ma' 30 miljun biex anke rinnovata u issa diġà qed tilqgħu l-ewwel klijenti għal dan is-sajf bl-iskop li nkomplu inkabbru, nkomplu ninvestu u nżidu iktar lukandi ma' din iċ-chain of hotels li nidejna. Fl-24 ta' Mejju ivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.